Użaw il-vot għax dan huwa dritt tagħkom. Vot li issa qed jiġi estis anke għal min għandu 16-il sena. Ftakru li intom tistgħu tbiddlu d-dinja u tagħmlu minn Malta pajjiż aħjar. Persuna waħda tista' tbiddel id-dinja għax ġita idea, għax tat eżempju, għax qajmet moviment, għax tkellmet u semaw oħrajn u tkellmu bħala, għax qalet kelma lil xi ħadd illi ġiel il-politiku jibdel id-direzzjoni. Mela taħsbux li intom tistgħu tiġu hawn biex titkellmu jew taqraw biss, intom tistgħu tgħixu ħajja, tagħmlu sinjal, tagħtu direzzjoni li kull wieħed u waħda minnkom tistgħu tkunu intom li tbidlu lil pajjiżna għall-aħjar, li tbidlu id-dinja għall-aħjar. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li tfal preżenti f'seduta parlamentari bħala parti mill-inizjattiva Ekoskola fejn sostna li l-oppożizzjoni se tkun qed tisma' u twettaq il-proposti ta' dawn l-istudenti. Il-proposta tal-Kumitat ta' Tfal li semmit is-sena l-oħra baqgħet ma ġietx imwettqa. Għalhekk Adrian Delija appella lill-Gvern sabiex din il-proposta tkun imwettqa qabel elezzjoni ta' Mejju li ġej. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lil dawn it-tfal biex jieħdu ħsieb in-natura fuq bażi globali, fosthom billi jitnaqqas l-użu ta' prodotti magħmulin mill-plastik. Affarijiet żgħar li nistgħu nagħmlu biex inbidlu mhux biss lil Malta imma lid-dinja. Fost temi oħra li semmew kien hemm il-vot 16, l-enerġija rinnovabbli u l-bżonn li l-bini jsir aktar bil-għaqal. Nistgħu anke meta nibnu b'mod intelligenti illi ikun favur l-ambjent billi l-binja stess ma taħraqx l-enerġija fossil fuel, billi tieħu l-enerġija minn taħt l-art u jkollha solar panels u jkollha l-binjiet tagħha fil-ġenb illi tuża l-enerġija wkoll iva nistgħu. Fl-istess seduta parlamentari tkellem ukoll il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Edukazzjoni Clyde Puli u waffaħħa l-interventi ta' dawn it-tfal u żgħażagħ għax kienu interventi magħmula b'ħafna ħsieb. Clyde Puli tenna l-importanza li l-Partit Nazzjonalista niżżel l-età ta' tesserament għal 14-il sena. Dan għaliex il-politika hija għodda essenzjali li trid tintuża b'mod ġust u għalhekk huwa tajjeb li dawn it-tfal jieħdu interess fiha u jikkritikaw fejn jaraw li hemm bżonn. Matul is-seduta li kienet ippreseduta mill-Speaker Angelo Farrugia saret diskussjoni u tressqu diversi proposti favur l-ambjent u s-saħħa ta' kull individwu.